Fi kliem il-Kummissarju tal-Pulizija li s-sifer ma' xi ħadd mhuwiex reat. Dikjarazzjoni li juta lil Net News f'intervista rekordjata li ħadna nhar il-ġimgħa meta l-iskandlu Las Vegas kien għadu frisk. B'Angelo Gafa jgħidilna li l-investigaturi għadhom qed janalizzaw diversi chats li kellu Jorgen Fenech. Fl-aħħar ġranet ħarġet l-aħbar li l-kap eżekuttiv tal-MFSA Joe Koshkiri vjaġġa Las Vegas ma' Jorgen Fenech li nafu huwa implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan il-Pulizija qed investiga dwaru? Li xi ħadd isifer mhux reat kriminali. Nista' nassigurak li fil-waqt li ma nistax nitkellem fuq individwi partikolari, nista' nassigurak li hemm numru ta' investigazzjoni għaddejjin għabbażi ta' komunikazzjoni li sibna fid-devices ta' Jorgen Fenech. Joseph Koshkiri li jimilu issospenda lilu nnifsu mill-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji kien xut ewlieni f'kawża legali kontra Tumas Gaming meta sifer Las Vegas fuq btala mħallsa minn ħadd ħlief Jorgen Fenech li kien wieħed mid-diretturi ta' Tumas Group. Skont it-Times, Koshkiri kellu jixed f'kawża li nfetħet minn Dragonara Gaming fl-2017 fil-konfront ta' Tumas Gaming wara li skont huma il-Gvern estenda konċessjoni lil Portomaso Casino għal 10 snin oħra mingħajr ma saret sejħa pubblika mill-Malta Gaming Authority li kien imexxi l-istess Koshkiri. Ftit xhur wara l-vjaġġ f'Las Vegas, Joseph Koshkiri ġie mċaqlaq mill-gaming għal kariga ta' kap eżekuttiv tal-MFSA, l-entità responsabbli mir-regolamentazzjoni fil-qasam tas-settur finanzjarju f'pajjiżna. L-aħbar li ħarġet fil-medja ftit tal-ġranet ilu ma ġietx miċħuda la minn Koshkiri nnifsu u lanqas minn Edwina Likari li allegatament kienet akkumpanjat lil Koshkiri u lil Fenech f'din il-btala u li bħal Koshkiri imxiet mill-Gaming Authority għal MFSA ftit jew wisq fl-istess żmien li ċċaqlaq Koshkiri. It-tnejn issospendew ruhom nhar il-ġimgħa wara li l-Gvern baqa' ma ħassx il-ħtieġa li jieħu azzjoni minkejja dan il-każ ta' konflitt ta' interess. U wara li l-Prim Ministru farfara u qal li ma ra xejn ħażin fil-fatt li Koshkiri, Likari u Fenech sifru flimkien, il-Ministru responsabbli mill-Finanzi Edward Scicluna mistoqsi jekk kienx komdu b'dan it-tip ta' aġir qal li din mhix kwestjoni ta' kumdità. Dina mhix kwestjoni what I think and what he thinks or what she thinks. Mhix kwestjoni ta' kumdità u x'naħseb u da kollu. Jidher li l-Gvern uża kejla l-kollox differenti ma' Edwina Likari minn dak li ntuża ma' Joseph Koshkiri. Bil-Ministru jammetti li poġġa pressjoni fuq persuna li appuntaw biex tirriżenja mill-FIAU. Jiena ir-responsabilità tiegħi kienet għal persuni li jien nappunta. Jiena appuntajt persuna, jiena dakinhar li ħarġet l-aħbar ċempiltilha biex tħares lejn il-pożizzjoni tagħha. Qalt li illi kienet se tirriżenja, l-għada rċevejt ir-riżenja tagħha u fil-fatt irriżenjat minn dik l-istituzzjoni li jiena nċarġ. Pressjoni li Robert Abela ma ħassx li kellu jpoġġi fuq Joseph Koshkiri minkejja li dan tpoġġa fil-kariga ta' CEO fuq rakkomandazzjoni tal-Gvern Laburista.